Il-profili tal-lum se jkollna storiku. Lettur għallem il-numru ta' studenti iżda fir-riċerka li għuwet ta' dejjem fittex kif se jpoġġi l-istorja ta' pajjiżna fuq il-karta fejn in-nies ikunu marfa b'dak li għaddew missierietna. Se nkunu tinsegu servizz ħlejju dwar il-profil u mbagħad minnu fih tibda d-diskussjoni. Il-profil tal-lum huwa Henry Frendo. Henry Frendo huwa mill-Floriana u twieled fid-29 ta' Wissu tal-1948. Huwa miżewweġ il-Margaret u għandhom tliet ulied, Giuliana, Benjamin u Oliver. Fl-aħħar ta' snin 60 beda jistudja fl-Università ta' Malta u fl-1970 temm il-baċellerat tiegħu fil-Malti, l-Ingliż u l-Istorja. Matul is-sittinijiet Frendo kien involut f'numru ta' gruppi ta' żgħażagħ u studenti. Mill-1968 sal-1969 Frendo kien chairman ta' kampanja mexxija mill-istudenti blisem Djar għall-Maltin li kellha lan li tiskura akkomodazzjoni bi prezz baxx u pjanar tal-art. Mill-1970 sal-1971 Frendo sar editur tal-Gazzetta Maltija ta' kuljum blisem Il-Ħajja. Fl-1973 il-profil gradwa b'master fl-istorja mill-Università ta' Malta. Fl-istess sena Frendo sar resident fil-University College fl-Università ta' Oxford fir-Renju Unit. Frendo kiseb id-dottorat fl-istorja moderna mill-Università ta' Oxford fl-1976. Fid-deżi ta' dottorat tiegħu il-profil kiteb dwar il-formazzjoni tal-partit politiċi f'Malta taħt il-ħakma ta' Renju Unit li aktar tard ġiet ippubblikata fil-ktieb tiegħu tal-1979 Party Politics in a Fortress Colony. Aktar tard il-profil ritorna Malta u bejn il-1976 u l-1978 sar lettur tal-istorja fl-Università ta' Malta. Fl-1978 il-profil aċċetta pożizzjoni mal-Kummissarju Għoli ta' Nazzjonijiet Uniti għar-Refuġjati. Fl-1979 il-profil ġie promossa l-pożizzjoni ta' uffiċjal tal-programm fit-taqsima tal-Vant Nofsani u l-Afrika ta' fuq waqt li kien għadu f'Ġinevra. Matul il-mandat tiegħu hemmhekk Frendo ġie assenjat biex jikkoordina f'operazzjonijiet u repatriazzjoni volontarja tal-massa fis-Simbabwe minn pajjiż ġirien bħal Mozambik, iż-Zambja u l-Botswana. Fl-1982 il-profil ġie assenjat bħala deputat rappreżentant tal-UNHCR fl-Eġittu. Mill-1984 sal-1985 Frendo ġie assenjat bħala kap tal-missjoni tal-Papa New Guinea fejn kien responsabbli għall-ewwel ftehim ta' assistenza internazzjonali bejn l-UNHCR u l-gvern tal-Papa New Guinea. Il-professur Henry Frendo għallem ukoll barra minn Malta fis-sajf tas-sena 2000. Frendo irċieva borsa ta' studju biex jagħti lecture fl-Università ta' New Orleans fl-Istati Uniti. Fl-2001 il-profil sar il-Viċi President tal-Kungress Ewropew tal-Manuċipi u Reġjuni. Fl-istess sena Henry Frendo inħatar bħala il-Chairman tal-Ministeru Malti tal-Ġustizzja u l-Intern tal-Bord tal-Appelli tal-Refuġjati fil-Belt Valletta. U wkoll kien l-ewwel sindku ta' ħattart. Insomma, mal-profil se nkunu qed nitkellmu fuq aktar kisbiet li kiteb matul ħajtu. Il-professjoni tiegħu indokrat numru ta' studenti universitari u kienet aspirazzjoni għall-bosta. Il-ħidma li wetta u dak li ta' l-istorja u l-kultura ta' pajjiżna huma mitqlu deb u matul din l-intervista se nħarsu lejn dawn il-kisbiet iżda wkoll fuq kollox insiru nafu minn ferm aktar viċin lill-profil. Profili fl-imkien ma' Henry Frendo, il-profil se jkun qed jonorana bil-kumpanija tiegħu għal din il-kważi sija fl-imkien. War dik is-servizz dwar il-profil innifsu issa miegħi James ara l-ewwel ingħaqad il-professur Henry Frendo. Sellimlek, nilqak fostna. Bonġu. L-ewwel domanda li nsaqsi kulħadd, it-tfulija tiegħek kif kienet, fejn kienet? It-tfulija tiegħi kienet fil-Furjana. Bħal ħafna tfulijiet oħra naħseb jiena ġifieri x'kienu l-karatteristiċi prinċipali
il-Knisja l-festa jiena kont fil-Legion of Mary, konna nintqaf fil-kampnar, kienu table tennis sen fuq. U kont nilgħab table tennis f'Sobiens, il-Sobiens kellhom kamra fuq bit-table tennis. U kienet tfulija tipika furjaniża, ġifieri x-xara, l-futbol, nsakar l-ewwel darba li l-ewwel rigal kbir li ritt kien futbol boots jien, kien xaw li missieri. U kien jismu Piola, Piola kien futboler famuż. U l-furjana ovvjament hu għandek ħafna ġonna, għandek spazji fejn tilgħab ġifieri x-xara l-ħadd speċjalment fil-weekend. U l-fosos, l-argotti, fuq is-sur. Ġifieri tfulija sabiħa, tfulija sabiħa, kalma, pjuttost serena. Jiena kont imur skola St. Joseph, Sara Sakkarija, il-belt. Mbagħad wara konna mxejna l-Blat tal-Bajda. Mbagħad wara kont imur il-liċew. Il-Ħamru. Il-Furjana, kif rajt tinbidel t-tfulija tiegħek forsi fiż-żożija u llum il-ġurnata, ġifieri il-Furjana naħseb jiena nbidlet ta' taħt fuq. L-unika ħaġa li ma nbidlitx għall-kollox hija t-tim tal-futbol għaliex għadu jirbaħ il-lobit. Ma fi żmieni anke l-futbol kien element importanti fil-ħajja tal-Furjana. Mbagħad f'nofs is-snin 50 il-Furjana kienu fl-qawwa tagħhom kienu jirbħu kollox l-Kassar Cup, l-League, it-trofi. U kien hemm atmosfera ta' festa kważi kontinwa. Il-bnadar ħadu robbu għad imdan li matri Sant'Anna. Ġifieri dik kien element importanti u konna aħna familja Furjanisa, ġifieri it-tiju tiegħi Viktor kien president tal-Furjana Football Club. Innannu Henny kien president tal-Villena Band Club. Kontu involuti sew fil-soċjetà Furjanisa. Iva, iva. Il-festa. Il-festa kienet ċelebrazzjoni tal-familja x'kien kulħadd jiġi d-dar ħajra l-marċijiet u l-purċissjoni. In-nannu l-ieħor missier il-mama kien fratell, kien jakkumpanja fil-festa. Il-kuntesta x-xalata, x-xalata Furjanisa. Naħseb fi żmien ta' tfulija tiegħek titevolvi u ħadet xejjer differenti. Iva, però. U anke l-Marċ, il-Ġugarelli, naħseb dak iż-żmien kienu jitfgħu il-kuruni biss. Minn żmienek bdew jitfgħu Ġugarelli jew le dak iż-żmien kienu. Le, jiena li niftakar il-banda il-pjanċir li kien jarm qudiem taħt il-galerija tagħna proprja f'Pjazza Sant'Anna fin-nofs. Dak kien jara pjanċir hemmhekk, kienu kien hemm l-orkestra kollha. Mbagħad immuvjaw fuq il-fosos quddiem il-Knisja. Jiġifieri jiena għandi memorji vera sbieħu tal-festa. Kienet festa tal-familja, mhux biss ta' San Pupulju. Issa, kont qed tajgli fuq l-istudju. Mela mort il-liċew. Naħseb mil-liċew bdejt timraħ fl-istorja, bdejt tħares lejn l-istorja mill-ledi differenti, x'ħajrek? Jina ħanajlek, jina missieri kien impiegat ta' ċivil, missieri kien segretarju naħseb unikament ta' erba' ministri. Tnejn ta' partitu, tnejn ta' ieħor, ġifieri għal għax fiduċa kellhom fih. Bertram Camilleri, Johnny Cole u Carmelo Caruana darbtejn. U dan wara x-xogħol kien jaqra li ktieb minn Charles Downer Hazen, Storja tal-Ewropa. Imma kien ktieb Amerikan, da storiku Amerikan. Kien miktub vera mod sabiħ miftuħ letterarju immaġinattiv. U kien affaxxinani dal jiena naħseb li l-ewwel timbru hemmhekk ħadd f'ħoġol missieri jaqra li dal-ktieb ta' Hazen. Mbagħad ovvjament meta mort l-università kien ħadni taħt il-kappa tiegħu Patri Andrew Vella. Andrew Vella li kien il-professur tal-istorja dak iż-żmien. U kien ħobna ħafna u kien jarani bħala suċċessur tiegħu. U kien qal li jagħmel ħadem magħna x'jiena għall-bidu tħart liġi, ma liġi deqitni. U mort history. U bqajt history, għamilt 4 degrees fil-history, BA Honors,
BA General, BA Honors, MA u di fil Oxford imman. Ekku. Ovvjament fil-kuntest met inti għadek qed tistudja fis-sożija tiegħek, kellek il-kunċett ta' djar għal-Maltin. Iva, fil-68, 69. X'kien eżaddi? Dika kienet illi waħda mill-affarijiet illi aħna konna nqogħdu f'appartament fil-Flesta Carbone li kienu imru wara l-gwerra. U missier dejjem x'ta jkollu xi meżonet bdaq xi ġnejna u hekk. Il-mamma kienet tħobb il-furjana ħafna u ma rridx tiċċaqla minn fejn konna li x'konna ċentrali u kien appartament żgħir imma mdawwal u. U bqajna ngħixu dejjem hemm. Imma jiġifieri meta mbagħad bdiet issir iktar akuta l-kwissjoni tad-djar. Għaliex tinsiex wara l-indipendenza l-gvern beda jipprova jattira. Mezz ta' investiment permezz anke ta' dak kienna ngħidu l-hom six-penny settlers. Dak iż-żmien kien żmien ta' dekolonizzazzjoni. U kienu ġew diversi Malta minn South Africa, minn Kenya. U daw ovvjament kienu jiġu bil-pensjoni tajba ta' dawk il-pajjiżi. U l-Maltin ma setgħux il-ħaw magħhom fil-prezzijiet tal-bini biex dak li jkun ara jes jixtru dar ja post. Il-problema ta' tal-lum, ġifieri tal-lum hemm huwa ta' tal-lum il-ġurnata. Iva, jekk mhux ikbar illum. Ekku. U dak iż-żmien konna aħna mitħna wkoll tal-Kana Movement kien dun Charles Vella li kien jimilita ħafna għal di tal-djar. U kien qal li għax ma tagħmlux l-istudenti tagħmlu xi tour u tagħmlu xi kampanja biex il-gvern jinvesti iktar fil-social housing. U konna minja, konna għamlet motion niftakar fl-SRC, dak iż-żmien l-Students Representative Council, kien is-sekond dan il-Lewis Gallia li kien membru tal-Students Representative Council. U the Housing Commission, u mbagħad kont għażlu xi 8 membri biex jgħinuna fiha u organizzaw, għax kienet organizzazzjoni kbira, immobilizzajna l-student body kollu, ġifieri xi 700 student. U morna nduru dar-dar, nħabtu fuq il-bibin, u min joffri lek whisky, u min joffri lek birra. U ġbarna l-ikbar petizzjoni li qatt sar fl-Isola ta' Malta, ġbarna 75,000 firma. 75,000 firma. Biex il-gvern jieħu passi fuq qadi. U fil-fatt meta konna għamilna il-protest March, fl-18th March 1969. Konna morna l-Arċisqof u għant l-Prim Ministru, dak iż-żmien kien Borċ Olivier. U l-Isqof kien Gonzi, kien ta' 20 lira nifsa għalli għall-ispejjeż. Ma Borċ Olivier kien akkoljenti ħafna l-Obreġ Daragon dak iż-żmien. U għalli aħna meta konna studenti wkoll konna nġildu għall-pajjiż, għall-patrija, insomma. U ħanot, ħanot, għax mbagħad fil-budget kien alloka xi 6 miljuni Maltin għal social housing. U hemmhekk beda l-iżvilupp tal-social housing f'Malta hemmhekk beda fis-69-70. Prof, il-ħajja universitarja. Il-ħajja universitarja inti għex ta' kemm fuq lat ta' student u kemm fuq lat ta' lettur. U kif ukoll ġifieri kellek qatt ta' ruoli fih dal-Università ta' Malta. Kif inbidlet? L-student kif inbidel, kif evolva l-Malti, kif evolvew anke l-studenti oħra barranin li ġew minn barra. il-ħajja universitarja, kif iddeskrivija? Jiena kienet taġobni u kelli erba' studenti vera tajbin li kien il-pjaċir tiegħi tgħallimhom għaliex titgħallem ukoll ġifieri. Imma mbagħad evolvit tul l-università, jien ifakar Peter Saraċin Anglot ta' kien sar rettur. Ridni bil-fors nagħmel radio tal-università. U fil-fatt jiena kont ukoll mort inġib il-permess mingħand l-awtorità tax-xandir biex ituna frekwenza. Li fil-fatt tagħna frekwenza u għamilna r-radio tal-università. U dik tat ħajja ġdida l-università għaliex kienet vuċi li qabel kienet mistura. Dika u għet mill-affajet li rajtina jimbidlu fl-ħajja tal-università hija r-radio. Pero ovvjament, mbagħad bdew jiġu ħafna żjed studenti mhux Maltin.
U naturalment il-disposizjoni tal-letturi u tal-professuri imbidli ċiftit ukoll. Jiena kont f'dipartiment relativament żgħir fl-istorja ġifieri u kont nagħlem ikkonċentra l-iktar fuq il-perjodu Ingliż fil-fatt jiena speċjalizzat fil-kolonjaliżmu. U meta mort Oxford imbagħad għamilt l-istorja tal-partiti politiċi Maltin. Li ġi publikat fil-79 Party Politics in a Fortress Colony. Min dak iż-żmien ħareġ xi tliet edizzjonijiet tiegħu. Għaliex dak il-perjodu? Għaliex għażilt li tiffoka fuq dak il-perjodu tal-kolonjaliżmu? Kien perjodu li kien viċin tagħna u li ma kienx studjatu. Jiena niftakar fil-69 kien hemm quiz tal-istudenti l-università tal-istudenti fis-skola sekundarja. U l-finalisti kienu mill-iskija sekundarji, ġifieri mis-sesta u mill-kwinta. U daw waħda mill-mistoqsijiet li kellhom fil-quiz kienet fuq 7 Ġunju. Illum festa nazzjonali, jiena proponejta li tkun fil-festa nazzjonali. U kien u saret. Però ħadd ma kien semma bih fis-69. Jiġifieri fil-50th anniversary ta' 7 Ġunju, il-finalisti ta' dal-quiz tal-iskija sekundarji ħadd minnhom qatt ma kien semma bih. Il-7 Ġunju. U hemmhekk jiena vera indannajt għandax pajjiż u ma jafx l-istorja tiegħu l-iktar affarijiet fundamentali. Li sawruh li jagħmlu lill-poplu fuq kollox dawn l-avvenimenti. Ġara demm hu ġifieri. U fil-fatt l-ewwel ktieb tiegħi huwa fuq 7 Ġunju u semmejtu r-Rivoluzzjoni Maltija tal-1919 biex nenfasizza l-importanza tal-ġejja li kienet. U nħataf, fil-fatt kienu stampaw xi 2000 kopja Akulina dak iż-żmien. Akulina and Company għaw ta' stada Merkanti u stada Rjali u kienu nħatfu daw. Ġifieri kien hemm domanda, kien hemm qatt fost in-nies biex ikun jaħbu ġrarietu. U jiena għadt f'dal-ktieb li il-pajjiż ma jistax jistenna iżjed qabel ma jkollu storja tiegħu miktuba fil-sienu kif jista' jkun biex jkunxu tal-identità tiegħu u ta' xi jagħmlu poplu. Ekku. La qed nitkellmu fuq dan is-suġġett, ir-riċerka. Ir-riċerka biex inti mhux biex tippubblika, ma l-ewwel takkwista l-informazzjoni, tara kif se twassala, tara li tkun korretta, kif tagħmilha? Kif bdejt tagħmilha fis-snin tal-passat u kif qed tagħmilha llum il-ġurnata x'inhu nassumi? Ir-riċerka nbidlet kif issir? Bidlet imma jiena kont użajt ħafna intervisti u m'għandniex li kienu anki uħut minnom li għeċu 7 Ġunju li jiftakru xġaru maġġaraċ. U dak li stil ta' storja orali, u storja miktuba, u riċerki, u dokumenti, dak il-taħlita għazamejta ġifiri. Naturalment, mbagħad bdejt nagħmel iżjed xogħol fl-arkivi. L-arkivi Londra, Mort Ruma, Farnezina, għax jiena rrid li jkolli il-veduti taż-żewġ naħat, mhux biss tal-Ingliżi. L-ħafna drabi kien jiġri għaliex il-Public Record Office Londra kien vera organizzat tajjeb iktar mill-Farnezina organizzat tajjeb. Imma aħna l-istorja tagħna hija miż-żewġ naħat. U allura fit-teżi dottorali il-Party Politics ġifieri kont użajthom it-tnejn. Plus ovvjament il-sorsi Maltin li kont użajt anke tal-MMA tiegħi l-MMA tiegħi. Kienet fuq il-kwistjoni tal-lingwa, Language of a Colony. Allura kien hemm sintesi ta' sources ta' influenzi differenti, fonti differenti, illi immaturaw lili u ġnuni u koll immaturaw naħseb l-istoriografija Maltija. Mela, l-irwol tiegħek issa fih dan il-UNHCR. Dak imbagħad. Minn fejn ibdet dill-affari. Stadina minn Ġiniva, stadina mill-UNHCR, mill-ċif personnel kien jismu Gary Troller, kien Amerikan, kien għamel it-teżi tiegħu fuq Saudi Arabia. Ċempilli għalli jism għalli nixtieq nistednu tiġi Ġiniva għal xi interviews. Għalli kollox mħallas. Għalli ġi jowi. Għalli dak iż-żmien Malta kien hawn
كريزي كبيرة بوليتيكا جيفيري في 77 كانت تريب للسنة 77 متى جويتك كونا الاسكواد رستي وقت الجرادويشن سامي ديفا كنا مهيات يعطي الدسكورس سرت عمل رفرنسالي هادي أزاد هوك دي كان ماركات نسولي لي جيفيري كنا مختي كنا مامي ودا بابالاردو كانوا هات من الكريمنالي الاسكواد رستي اللي كانوا جوي بروايس فرتاو الشيرمونيا وقت كنا جبدت له الالتيت وش كانت مالارد أكو كان زمن ما اللي ما ليش تعيش في مالطا فيها كان زمن دي فيش لهافنا كرخفنا وكنت مورت أوكسفورد أنت اليونيفرسيتي أبوينتمنتس كوميتي كان وقت إن كان قاعد يسمو توم سنو أتلوس ما تلوينا ما نش إيش نرابي اللي هذي ظلام بيان ظلام بيان تمالتا وده الجليت وقال لي هل كيبت ان مايند ونحسب لما تالي وان ايش يار كنو تفشو شهات تتب تيهاي من الباقراوند تيهاي كنو ريكمان داني عليش دا تشامبل دا ترولر وقال لي اتنستيد نوك بيش تيجي نعمل شي انترفيوز او كنت مرت وفرو لي شتلا جوبس كنو في يومي و بات بدلت الرطة شو بتحلت في الحياة الرفوجاتي وال naturalment ma kien xogħol kompletament differenti minn dak li kont qed nagħmel Malta. Imma tani l-opportunità li nivvjaġġa u spiċċajt għext fi tliet kontinenti mal-jew ġar. F'dak il-perjodu kont 78. Eżatt, kont iżewweġ jew kont qed taħseb biex tiżewweġ. 73 żewwixt. 73. U meta tlaqna minn Malta, it-tifla kellha xi sena, jew sena u tliet xhur. Jiena żewġt il-Margaret De Bono li kienet in-nepotija tal-Arċipriet tal-Furjana kumbelazzjoni ta' Don Luigi De Bono. Kienu familja li kienu wkoll konnessi mal-Furjana, kienu l-Musta tal-Merkat. U xi ġimgħati oħra nagħmlu 50 sena miż-żewġin. Alla jbirek. Is-support qabelna ddu għal pawza ta' reklami. Is-support tal-mument, mela kont tkun kemm tiżewġu kellkom ukoll ulied. F'daqqa waħda inti bdejt tgħidli lili għex tu issa fi tliet kontinenti. Da' support kontinwu dejja ma' dej il-familja kif ħadita. Jiena kont fortunat li kelli mara li taċċetta s-safar u taċċetta l-bidla u li tappoġġani. Poġġan immens u għal-ħars ma kienieċ fħajti ġifieri. Mara brava u koll, ġifieri, mhux brava x marek tistudja xi fil-università, ma brava nattiva, intelligenza attiva. U spiċċajna naturalment meta tidħol f'organizzazzjoni internazzjonali bħal ma kienet il-UNHCR. Trid taċċetta l-assignments li jtuku. Ġifieri jekk tgħid li l-chief of personnel kienet jisimha Fiorella Cappelli niftakar. Tibgħat għalija tgħid isma' l-High Commissioner Ħagost ħafna bix-xogħol li tajtu fuq il-Mozambik, l-ewwel assignment tiegħi kbir barra mill-Ewropa kien il-Mozambik. Qed li issa jrid jibgħatek tagħmel il-repatriament taż-Zimbabwe. Iż-Zimbabwe dak iż-żmien kien gwerra ċivili. Għattila emil ma ta' xorbi. Għadini batu l-ek konsenja ta' fil-fat batu l konsenja ta' il-ma ta' xor. Għalix kien literalment ma' skonvolġenti għalix kambjament assolutu. U naturalment wahdi għalix il-mara mux ħat mur f'emergency situations bħal dawk u bħat Malta, bħat bħat Ġeniva wara. U minn hemmhekk bdiet l-esperjenza ġdida tal-UNHCR. Sar waqfek ftit, se ngħaddu għal pawża qasira tar-reklam. Niġu lura ovvjament id-diskussjoni se tissokta fejn se nisimgħu aktar esperjenzi tal-professur Henry Frendo. Ibqa' magħna. Mej James Aranello l-għand il-professur Henry Frendo konna nitkellmu dwar ir-refuġjati li rwol tiegħek anki fih dan din l-entità. Ir-refuġjati llum xi jfissru għalik. Dika kienet xi ħaġa li ovvjament dak iż-żmien kien ix-xogħol tiegħi li ngħinhom. U fil-fatt ktieb diversi
artikoli dwarhom fil-gazzetta tal-UNHCR u fil-UNHCR News fuq il-repatriament, per eżempju, il-refuġjati li kien hemm l-Iżvizzera li ġew resettled mbagħad fil-Kanada, l-Amerika, l-Ingilterra. U dawk kienu koll esperjenzi ġodda għalija anke dan il-metodoloġija ta' kif titratta ma' refuġjati, kif tara kif b'xi mod ittaf il-problema tagħhom li ma kienx faċli, eh? Li ma kienx faċli. Kulħadd għandu l-bagalija tiegħu allura. Eżattu, eżattu, pereżempju meta provajna nibatu refuġjati il-Ġappun. Il-Ġappun huwa pajjiż razzist immens. Allura kemm tidu flus. Ma kienx interessom in-numru ta' refuġjati. Ridu jsodduna bil-flus. Jiġifieri ma ċċettawhomx. Jiġifieri ma jrawdux ħaltu r-razzess. Issa, inti ovvjament l-rwol tiegħek tal-lettur, mela kellek esperjenzi barra l-bost mixtutna, barra minn Malta. Esperjenzi ta' ħidma fih dan l-entità ta' refuġjati sewwa. Imma ovvjament int bħala lettur mhux biss għallimt f'Malta, imma għallimt ukoll il-bost mixtutna. Jiġifieri l-esperjenzi tiegħek kienu wkoll barra. Li jirnexxielek b'xi mod jew ieħor tgħallem ukoll il-lat ta' studenti f'universitajiet ta' stoffa li huma rinomati sew mhux ħażin ukoll xi jfissera lik, xi jfissera għall-kontribut storiku li inti tajt. Ifimni, jiena kont ħtart visiting professor il-Ġermanja, Augsburg University, għamilt term sieħ hemmhekk, nagħlem fuq European Political Development, u kont ukoll visiting professor Indiana l-Amerika. Fejn għallimt anke fuq refuġjati fil-fatt Mekka. Jiġifieri kelli diversi opportunitajiet, però jibqa' l-fatt li jiena Malta preferejt li niġi lura f'pajjiżi għaliex kif kienet is-siegħu tiegħi li kien emigrat Tipperary l-Irlanda. There is no place like home, even if it is a chink in the wall. Fil-fejt jiex grem xurla, jon emla. U naħseb li dak il-parir, sa' kismin kont kienu għet joffru li professor għat l-Australia, u għat l-għal li għal-immursar mullu la Malta. U għek għamilt insomma. L-student, kif id-deskrivih, kemm huwa l-qalbek l-student? Meta student ikun irid ikun serju, ġifieri, l-isbaħ esperjenza. Nisba' esperjenza, jena kelli diversi studenti tajbin ħafna li mbagħad iggradwaw, dal-aħħar għadni kif iggradwaw issa xi tliet PhDs. Għax ukoll kont għamilt istitut tal-istudji Maltin l-università. Għax aħna kellna studji ta' kollox tat-Taljan, tal-Franċiż, però tal-Malti ma kellniex. Multi studies, ekku. Multi studies mhux il-sin, l-sin, ġifieri, ma l-identità, l-attwalità li tkun Malti xi tfisser. Mhux fissret fi żmien. U dik ħadet ċertu prominenza fil-ħajja tiegħi għaliex kien hemm qatt għal dan l-istudju. Fil-fatt issa l-aħħar l-iktar reċenti, l-iktar gradwati reċenti li huma nista' nsemmihom lok, wieħed minnhom ma jrux wieħed il-broadcaster tagħna. Hemm oħrajn, hemm diversi oħra. Li tara x-xogħol tagħhom? Li tara x-xogħol tagħhom li tajt daw b'xi mod ieħor jiena niċċieli nigwidhom? U qed joħolqu qed joħolqu xi ħaġa, għax ta' xogħol riċerka hija xogħol kreattiv. Iva. Ġifieri inti qed toħroġ affarijiet fil-miftuħ li qabel kienu mistura, jew li qabel ħadd ma kien jaf bihom, jew li qabel ħadd ma riċerkhom. Tajjeb, pereżempju, nsemmilek il-kas ta' tinsebu Mario Xwieleb. Nsellmu l-luminaw. Dana għamil teżi fuq il-Maltin li kienu tripli, tripolini. L-imbat fil-gwerra, peress li l-Italja daħlet fil-gwerra fil-40. Dawn naspiċċaw enemy aliens u ġew deportati l-Italja. U da studja il-deportations u l-kampijiet, żarhom il-kampijiet u Tripolini li kienu
tal-qu anke minn Tripoli, u spiċċa l-Awstralja, x'l-Awstralja kien hemm klabb tal-Maltin ta' Tripoli, emigranti jiġifieri. Hemm ħafna aspetti, prizma ta' aspetti. Fid-diskors tiegħek kontinwament dejjem qed nara li mħabba lej l-identità Maltija. Żvolġiet mill-ġenituri, mill-papa li dejjem forsi ralek dik l-istorja li mbagħad minn fejn żvolġiet it-trobbija tiegħek it-tfulija fil-Furjana jew. Naħseb illi r-riċerka komplet tkabbar fija l-imħabba għall-patrija u l-konxjenza, kuxjenza Maltija. Għaliex jiena niftakar pereżempju l-Ingilterra, il-Public Record Office, niltaqa' ma' kidbiet minn Ingliżi illi jirreferu għal xi ħadd Malti bħala stranier. Għax la kien protestant u għas kien jaf bl-Ingliż. U jina da xinu. Għadda Malti da si, u jina. Allura dik il-perception ta' minu Malti u minn mhuwiex. U minu ċittadin u minn mhuwiex. U minn jisqu li ġi trattat ta' ċittadin u minn ma jisqulux. Dik għamlet impressjoni qawwi ħafna fuq. U xtaqt li nagħmel xi ħaġa biex nimmitiga. U hekk għamilt. Għax jina kollox għastaf kem ktibt kodba ġifiri xħat għalli 40, ma ma nafx. Iva, kont nara l-lista għabri pressa poko ħena, dik ċifra, dik ċifra. Issa, ovvjament, inti għamilt riċerka u koll, għax naf li għat fuq l-iskaffa tijaj, dwar George Porcio Olivier, l-istudju tijak dwar George Porcio Olivier. Xaffaxxinak minn dan il-politiku, il-laqa tijak, li saħdek kam għamilt referenza li, l-imbat forsi. Le, mbat imbat għalli għagħu Salim, li kien segretari ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. U għalli jisim għalli irridu namlu ktif u Porcio Olivier għalli u rriduħ bil-Malti. U ftemna, insomma, u ktibtlu dal-ktib, biografija, intervistajt kem stajt nis li kien jaffu l-Porcio Olivier u kien jaħdmu miegħu. Paċilla, per esempio, l-Lumitet, kienet konfessor tiegħu. U ħareġ dal-ktib, u jina semmejtu Patriot Liberali Malti. U nifra darba għadilu kumment negattiv fuq Alfred Sant, meta kien għadu fil-Parlament ta' Malta, qabel ma mar Brussels. Għalli liberali, għatlu minna minn kien liberali minn tof? Liberali fis-sens parlamentari, fis-sens demokratiku. Jiġifieri li tippermetti li ħadd ieħor jgħix, mhux tgħix indbiss, jew tiddetta indbiss. F'dak is-sens semmejtu Patriot Liberali Maltin, u hekk naraħ, li ppermetta l-sistema parlamentari tiffunzjona. U meta kien qed isir elezzjoni, ma kienx kien hemm il-biża li xi ħadd se jeżraqha, jew xi ħadd se jattakak mill-helikopter, jew jtux xi xaba ġebel. Ġifieri jina li għadak liberali. Il-momenti ta' 70-80, il-momenti diffiċli, għamil referenza li għom. Kif sawru li l-ek, fil-mod kif tħares li l-istoria? Efimni, jina ktibt artikolu meta kont ngħix l-Awstralja. F-rivista jisima Quadrant, li kienet l-iktar rivista mensil intellettuali fl-Awstralja. U kienu ġabu li front page da ġviri kien għamel impatt kbir. Tantu għek li kont riċevejt ittra minn il-xaħat tal-movement laburista f'Sydney ta' teddit ġviri. U da kien jismu Messages from Mintoff Smolta. Għax jina meka il-Malta taħt Mintoff dak iż-żminijiet fl-arti għaw ġviri. Kont kien għed tinkwetani serjament. U dawk is-snin, is-snin 87, li fil-fama tiegħi għadhom ġewġ studjati sew, u kif jixraq għaliex għataw ċerta biża, u ċerta retiċenza li wieħed jistudjahom u jirriċerkhom studjati n-nies, u ħafna nies qed jibdew imutu issa wkoll. Kien perjodu li fih il-pulizija ġew brutalizzati, kien il-każijiet ta' diversi tortura, eċetera.
اللي قال مالتا كانوا عشان كيف يزم الإنجليزي ما كان نستورتور السج كانوا زمن يتكون رخفنا للنسبة لما نربيت هو مش اما اللي امبرسيوناكو الاحتياجة اللي واحد يكون بزيارة مطور بزيارة السطوط اللي يارا يكاتي كرولا الليبرتا بيش يدفندي عليش كيف يعيت كيف يعيت وهات فلوس مفاموس سنتيانا من ما يكوريجيش لزبالي تالبرزنت عندو لزبالي تانسي يربت يوم بروف سيكون يتناول لك التابلت سيكون نراو فتيت رتراتي رتراتي اوفيامنت تياك تسوċċessi tal-laqat li kellek nanwa l-għu retrat forzi t-diskrivi li ftit Kamel Morjan Kamel Morjan kien tunezin kien bnidem mill-ħjar u kien kollega tijaj Ġeniva u koll u kien avukat un-bat wara kien tela u kien professor high commissioner fil-fattar ftit marna ċilux jessir high commissioner un-bat kien bata liħ Borgiba u sar ministru tal-difiza u ministru tal-affarijiet barranin tat-Tuniżija. Hawnhekk qiegħed miegħu, hawnhekk il-Furrin Ministri tat-Tunis. Kessidinni għall-pranzu xi darbtejn u konna flimkien il-Kajr imbagħad meta ġej trasferit għall-Kajr fuq talba tiegħi. Fin-1928 għat-tifel tiegħi u ħadd minnhom il-fustani tulet il-Kajr. U kien dejjem laqani u dejjem rispettani u għandi rispett kbir dejjem ma nafx sar minnu dumna fliha ma' xi partit politiku kien Kamel Morjan. Hemm qed issemmi li daħdimt miegħu ovvjament fil-kuntest ta' refuġjati. Il-kelma refuġju illum inti x'definizzjoni tiegħu? Refuġju jekk int sinċir, jiġifieri tinsiex li l-Refugee Convention tal-51 tiddefinixxi minnu refuġjat u minn mhux. Ġifieri jrid ikollok well-founded fear of persecution for reasons of race, religion, tajjeb. Jiena mbagħad wara kont inħtart minn Tonio Borx dak il-Ministru tal-Intern, President tat-Tribunal tal-Appelli tar-Refuġjati. Għamil numru ta' snin President tat-Tribunal. Imma sfortunatament ħafna minn dawk kienu qed japplikaw Malta mhux dejjem kienu jikkwalifikaw għal dawn it-termini tar-Refuġjati. Kienu economic migrants iktar milli bona fide refugees skont il-definizzjoni tal-convention tal-51. Għed dika problema oħra illi spiċċajna b'ħafna pressjoni fuqna minn nis minn kullum kien jitwalbu l-istatut tal-refugġat. Kultant kien ikun hemm vera każijiet veri, u anki jiena qlibt anki deċiżjonijiet tal-Tribunal tal-First Court out, you know, għaliex ħassejt illi ma kienux biżejjed ġustifikati li daw jiġu dismissed fl-applikazzjonijiet tagħhom. Nifsgħar każ pereżempju tal-Biki, waħda mara kopta mill-Eġittu. Ġiet refused mill-Refugee Commissioner. U jiena qlibt deċiżjoni u tajnt refugee status u fatthom bad spiċċat il-Kanada di. Imma dina kienet qed tiġi persegwitata xi kopta. Kien mitilha r-raġel u r-raġel baqa' jrid jiħdilha lill-binna. U kien hemm storja sħiħa insomma u mbagħad meta ħarbet sabet post taħdem f-skola, kienu jiraqdu għamma l-art, għaffajt pal-law ġifi. Kienu mal-trattament tal-ħafna. U għandi soddisfazzjoni li b'tid-deċiżjoni bħal-ħagġa bħal-dik. Kelli miegħi kelli nies ta' ċertu integrità, ta' ċertu kalibri, u għed minnhom Market Kuti l-lum u għal-Premi Mħallef. Li għandi pjaċir għed ħitim t-mijaw fil-qrib għal-numru ta' snin. Ritrat li jmiss? Mek fej kontu? Papua New Guinea. Papua New Guinea.
Ma keda il-familja. Familja, jank family. L-esperienza f'daw il-pajizi, diġam il-preferenza li jom, pero... Papa New Guinea jifim li kien pajiz li staftit għabla għasana għala kienet m-kannibalizmu. ċfri da pajiz li mil-kannibalizmu sar stat me tal-tel u l-Australjani fil-75. Sar stat u prova jimplementa il-mġieba ta' stat, b-diffikulta kbira fil-fomant jgħaj. Imma kienet esperienza ukoll, esperienza diffiċli ħafna, għaliex dawnna ma rridux illi il-problema li kellhom mal-Indonezja tiġi pubblika kemm jista' jkun ridu jostruha. Dak iż-żmien meta mort meta bagħtu lili hemm Mekka l-UNHCR kien hemm problema kbira għaliex ħafna min-nies kienu qed jħarbu mill-Indonezja u jmorru Papua New Guinea. Kienu jgħidulhom border crossers, jaqsmu l-fruntiera, għax hemmhekk hemm ġejja pura l-fruntiera maqsuma min-nofs il-Papua New Guinea naħa Awstraljana u ġejja pura naħa Indoneżjana. U l-Indoneżjani kienu pajjiż kompletament differenti mill-nativi ta' Papua New Guinea, kienu stat primittiv. Allora kienu morru jinvadwhom daw, morru bil-machine guns l-oħrajn jitfalhom, il-vleġa x'imtor minn-siġar. U rridu jqirduhom, rridu jqirdu anke l-kultura, l-shifted kultura li kien hemm fil-ġajja pura, tantu hekk li kien hemm Arnold Dab kien jismu, li kien antropologu. U kien imexxi istitut tal-antropoloġija etnika fil-ġajja pura. U għatlu ħilda. Għaliex ma rridux illi jkun hemm sopravvivenza ta' identità separata minn dik Indoneżjan. Dan il-ritratt inċertajtu tlieta li jintom għallimtuni dan ritratt. Naħseb dawk kollha ħarġu minn diwilek le? Simon u Manuel. Dak ir-ritratt x'definizzjoni, x'tifsir għandu għalik. Sabiħ għaliex dawk kollha kienu studenti tiegħi. Studenti tajbin tiegħi. Kemm Manuel Budiġiċ, ma nafx isimgħu fuq Campus FM. Jemmel il-diskussjoni ta' Cleo. Unaqra l-affarijiet tiegħu wkoll ix-xogħol tiegħu. Unaqra l-Budiġiċ bravo. U Simon Nazzopardi nisa saret assistant lecturer fil-fatt ma nafx ħadiċ l-uffiċċju tiegħi. Li hawn ċija. Nsalmula minn awel kemm il-Manuel kif ukoll Simon. Ġifieri dawn huma kif għatlek jien li meta jkollok student tajjeb jew studentessa tajba. Torbot qalbek magħha hu. Għaliex tara l-futur fiha. U dal-każ case in point, ġifieri. Nixtieq inni nitħattu ftit dwar ir-rwol tiegħek ta' sindku ta' ħattart. Il-politika kif għexta ovvjament għext ħafna avvenimenti politiċi ta' tensjoni, imma mbagħad ħalt għall-politika u l-ħadd sindku ta' ħattart. L-ewwel sindku elett, l-ewwel sindku elett ħattart. Jiena dejjem kelli ġifieri interess fil-politika. Però ovvjament il-politika f'Malti għadha xejn kattiva. Daqs xejn parrokjali żejjed u daqs xejn fejn in-nies tal-istess partit tiegħek jeħduha kontrik għax kien hemm ġlieda għall-poter ġifier. Allura qatt ma kont ħriġt għall-Parlament, ta' volja talbuni diversi drabi biex noħroġ għall-Parlament. Però qatt fuq il-livell lokali nista' noħroġ. Avolja l-mara opponitni għax il-mara ma kienx taħmilha din. Niftakar darba kont ġejt aċċettat għall-elezzjoni parlamentari mill-partit u kont għattilla kienet għatli ma lejna sejra tinnuta. Għara kem s-sapportjati, għasib Tibti li kolħat li kien jgħajni, għattu għam isma skużawni, ma jgħina mux jgħirieċ. Pero mbagħad ħriġta għall-lokali. U kienet esperjenza sabiħa ħafna fl-opinjoni tiegħi, voli dejjem tinqala pożizzjonijiet imma kont tlajt l-ewwel wieħed fil-lista. U meta ġejn għamilna ħafna affarijiet ħattart, ġejn ħafna affarijiet.
kienem miżblieta minn jom ġonna pubbliċi. Ranġajna ħafna affarijiet u kien ta' soddisfazzjon kbir. Ktibt ktieb fuq ħattart ukoll. Mill-esperjenza kollha li kont ġbart meta kont sindku. Niftakar waħda Antoinette Balda kienet qotem u kitbet review fi Times u qalet this was a gem of a book. A gem of a book. Prof, inti wkoll rebbieħ tal-premju għall-kontribuzzjoni fil-qasam tal-kotba u letteratura. Iva. X'inhu eżatt dan il-premju? Dak huwa premju tal-Book National Book Council. For lifelong achievement. Kien iktar premju prestiġjuż tal-National Book Council fil-fatt kien għax lifelong achievement jiġifieri spread over a wide skur. Wide text, you know, parchment. U issa fil-fatt il-National Book Council u l-Arkivju Nazzjonali ikkommissjonaw film fuqi. U fit-22nd of October suppost li se jintwera da l-MCC ta' għali. Għad numarajtux ta' jen. Għandi kun għadu mux lest. L-ħar tokki. Kienu ġu jintervistawni u tammu ġurnata sħiħa id-dar ċaħames persuni u minn in-charge tal-sound, minn in-charge tal- Li għandek film dwarek, li għandek produzzjoni dwarek. Xiet fissara li, għax sens miex ħaġa komuni li għandek Testment. Għandek produzzjoni fuq, jiġifieri. Testment tal-posterità. Għandek kurzita biex narħad għal-film għaliex minn kien inkarigat tal-kumpanija tal-films, ċertu Anthony Mizzi, li huwa student graduat ta' King's College London, bravissimu, ġi kommissjonat mill-National Book Council li dili biex jagħmel dal-film. U ġew id-dar daw, insomma, għamlu ġurnata sħiħa. Intervistaw il-mara wkoll. U ħajti kollha ġiri literalment tertuha. Għalhekk nixtieq nara. Tixtieq tara. Għalli dana you are going to be proud of it. Għalli something to do. Issa semmejt ukoll l-Arkivi Nazzjonali. Dawk ukoll. Ix-xogħol li tajt l-Arkivi Nazzjonali. L-Arkivi Nazzjonali ġew intervistawni se jagħmlu xi programm fuq. Met inti prezentajt dak ix-xogħol kienu biex niftehmu qatt ta' aġenziji tal-medja li rappurtaw dan il-ġest, ħafna nies tkellmu dwar dan il-ġest. Li tagħti kontribut bħal dak l-Arkivi Nazzjonali? Mhijiex xi ħaġa mill-ġdid, nerġa' ngħidlek, mhijiex xi ħaġa komuni. L-ikbar sodisfazzjoni. Jekk temm riċerka tiegħek dak li inti tajt. Temm fil-posterità u fil-katina taż-żmien. Illi ġenerazzjoni torbot ma' oħra. Jina naħseb illi dak huwa l-ikbar ġest ta' solidarjetà li wieħed jista' jagħmel. Li jikkontribwixxi il-prodotti tiegħu, il-karriera tiegħu u tajtu kun ħafna kotba u informazzjoni lill-librerija tal-università. Fil-fatt fetħu xejdu li jisimha The Henry Frendo Collection. Li qed tiġi katalogata minn Adriana Mintoff. Kienet dal-ħar. Ġifieri jiena naħseb li dak huwa xi ħaġa li tibqa' wara mowtek. Hija diffiċli li tagħti l-kontribut tiegħek? Li tagħti x-xogħol tiegħek? Skontu meta tkun għamiltu u pubblikajtu u ħriġtu għax inti tinsiex l-iskop ta' riċerka wara kollox hija li tarraf. Li tarraf u li tissemina. U li t-popolarizza il-validità ta' xogħol. Għaliex hemmhekk inti għandek il-formazzjoni ta' poplu. Ħan qalblek it-tema totalment. Taf is-sajjer? Ftit. Is-serjajt, ma taqsejtilek is-serjajt ġifieri. Naft għalli xe bajda, ma ġifiri. Semmek. Mara, għalli ħasna tkun xie. Te jew kafe? Jina, preferi kafe. Mara, ti preferi te. Tajjib, mela parti puntuali?
Il-mara puntuali jizdiet minni, ma jina puntuali pju għamenu. Iġviri bis-saħħa tal-mara ġejt puntuali. Sabi, jivvero, xabba ma konċ. Kont indum nistenija puntuali għal ċuħet nistenija xie. Ta' konna namrati. Għan saqsi jilek naħseb la fitweġi, bħal aktar kulur favorit tijak. Laħdar naħseb. Assumejt jina. Semmejk li ovvjament la Sandi. Persuna u dimi li naqsmu l-istisħsibijiet. Player ta' forzi tal-epoka tijak li l-iktar li kien jaffaxxinak player tal-futbol? Jina kien jaffaxxinak l-Oli Borċ. U kien jaffaxxinak u għal ċertu punt il-Koku, Pullu da Manuele. Però l-axħar li l-tkellimtu li l-tqajt mija u għal-Oli da Battista, l-Villena f-San Pompulju fil-fat. Saġini jess l-Oli da Battista. Ma kienu għad mid-defenders vera tajbina tal-Ajax, u ktaw kittlita tal-Ajax ġivjeni. Ekku. Radio u televizjoni? Tnejn, ma naħseb televizjoni preferi. Jekk kolli nsaqsik fejn tħobb tmur għall-kwit? Il-ġin tal-Milorda. Il-librerija, il-ġin tal-Milorda. Għaliex il-ġin tal-Milorda. Għax hemm kwiet kbir. U sabiħ fuq il-port. Sabiħ. Wieħed mill-ġojjelli li hemm f'pajjiżna u anke fil-. U li mhux skopert. Ekku, ekku. Imma minna ħambat inqas ta' skoperta jagħmlu iktar uniku allura. Eżatt, eżatt. Jiena ovvjament mhux sassik id-domanda jekk il-qari tħobbux, il-qari inti żgur jaffaxxinak u kontinwament naħseb tgħix bih. Se jkun qed nagħtilek ktieb ma nafx ikandek rigward Mikel Konzi ħajr lill-Klabb Kotba Maltin u kif ukoll l-awtur tal-ktieb Charles Buttigieg. Charles Buttigieg kien reporter tiegħi fil-ħajja. Forsi anke l-qudiem naraw xogħol brittrat tiegħek fuq quddiem. Bħal dak li għandek f'idek. Però nixtieq messaġġ ħari, messaġġ konklusiv, il dawk li qed ifittxu li jkunu forsi lettur bħalek, li jfittxu l-istorja, li jfittxu l-imħabba li dak kollu li hu Malti. Messaġġ ħari mill-professur Henry Frendo. Li Malta hija parti mid-dinja u mhix xi post li huwa uniku għal kollox. U jiena ma nqabilx li jkun hemm ċertu fissazzjoni fil-Malti u hekk. Għaliex kollox huwa marbut ma' xulxin. Semmejtlek żewġ persuni diġa qabel, Simona Zoppardi u Manuel Buttigieg, li fil-fema tiegħi huma prodotti ta' din il-mentalità li jiena nappoġġa u li jaspiraw u jannimaw il-futur tal-pajjiż, ġieli daw it-tip ta' nies għandna bżonnhom, għandna bżonn kbir tagħhom. U jiena liha kien il-ġennata, ġifieri ġennata ta' parti ta' minnhom fil-li neħħi l-fakultajiet tal-artu ta' xjenza mill-università. Għaliex hemmhekk interrompa, ġifieri la tista' tħu degree fil-bioloġija, tista' tħu degree fil-istorja, ġennata kbira kif qal Ralph Dahlendorf. Li kien ġabu bħala konsulent u fifat spiċċa taħ l-isbaħ ċamata tad-dinja u tal reżenja Ralph Dahlendorf kien direttur tal-London School of Economics. Kien soċjologu magħruf. Jiġifieri jiena nispera li dar rispett li l-passat jibqa' qawwi u li l moralità fil-passat ma tintessix. Illi meta bħed jitkellem fuq il-passat, bħed iżomm quddiemu ċerta etika, ċerta ħtieġa etika, illi nirrikjedu biex aħna nissopravivu bħala poplu demokratiku. Grazzi ħafna il-ħin tarinna diskussjoni interessanti ferm ċenni u dak kien il-professur Henry Frendo jekk għalha jrid. Il-programm Profili jerġa' lkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Baqgħu segwin it-television, il-kumplement tas-serata t-tajba.